Raġel jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li għal-ħabta ta' 8:09 ta' sibt filgħodu, il-pulizija ġew informati li hemm bżonn l-assistenza fi triq Limdina Ħażdebbuġ minħabba li kien hemm persuna feruta mixħuta fl-art. Il-pulizija marru fuq il-post u hemm instab raġel b'numru ta' ġrieħi li kien qed jingħata l-assistenza minn xi persuni li nsertaw fil-inħawi. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadu lir-raġel l-isptar fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura serja. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo li ordnat li ssir inkjesta u ħattret diversi esperti sabiex jassistuha. Il-pulizija għaddejja bl-istħarriġ sabiex tiġi stabbilita id-dinamika tal-każ li qed jiġi trattat bħala hit and run. Il-pulizija permezz ta' stqarrija talbu biex kull min għandu x'informazzjoni li tista' tgħin fl-investigazzjonijiet huwa mħeġġeġ li jgħaddiha lill-pulizija.